F'dawn iż-żminijiet bħal ħafna postijiet oħrajn, ir-Raba ta' Għawdex qed ikun mimli attività. Bosta Maltin u Għawċin imorru jieklu, jixtru jew jitpaxxew bit-tiżjin fi triq ir-Repubblika. Iżda dawk li żaru l-kapitali Għawċija f'dawn l-aħħar jiem, żgur li raw xi ħaġa mhux tas-soltu, nies lebsin il-biss ta' 2000 sena ilu. Din mhux xi moda ġdida, iżda presepju b'differenza. Il-komunità ta' Nazzarenu fix-Xara Għawdex qed twassal il-messaġġ tal-ġrejja tal-milied mod differenti din is-sena, fejn bosta personaġġi qed iduru postijiet varji fir-Rabat. Maribel Bajjada, waħda mill-organizzaturi tal-presepju, spjegat aktar dwar din l-esperjenza. Pasturi fir-Rabat huwa teatru sieket li jippreżenta l-ġrajja misterjuża tal-milied f'xi toroq, ħwienet u ġonna tar-Rabat. Il-pasturi mimlija emozzjonijiet bla kliem ifittxu, iħabtu, jidħlu, jiġru u jimxu mal-bqija magħna ma' dawk li jkunu qed jixtru u jagħmlu x-xiri għall-milied. Dan il-presepju ra 22 personaġġ li kienu f'żoni ewlenin fir-Rabat fosthom fi Pjazza San George, fit-toroq prinċipali u anke f'xi wħud mill-istabbilimenti li fihom jiffrekwentaw ħafna nies. L-azzjonijiet ta' din ir-rappreżentazzjoni mhumiex immirata biex jiġbru ġemat madwar il-personaġġi imma biex bil-preżenza, bis-silenzju, bil-mixi u bl-emozzjonijiet tagħhom jitħaltu kemm jista' jkun ma' dak kollu li jkun għaddej. Fir-Rabat, b'tali mod li min irid jimxi, min irid jara, min irid ifittex u min irid jifraħ.